L-intelligenza artifiċjali se tkun tagħmel it-tindif pubbliku aktar effiċjenti f'pajjiżna. Dan joħroġ minn żewġ proġetti li se jkunu qed jittellaw b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Università ta' Malta b'appoġġ finanzjarju ta' Xjenza Malta. Aktar dwar dan spjegaw l-istudenti riċerkaturi li qegħdin jaħdmu fuq is-sistemi ta' dawn iż-żewġ proġetti bl-isem ta' AWIGS u AI.com li se jkunu qed jiffukaw fuq l-ambjent rurali u dak urban rispettivament. Intajru drone, niġbru ritratti ta' drone fejn hemm u jidher l-iskart. Ir-ritratti nitfawhom fuq is-sistema tagħna, is-sistema taqbad bl-użu tal-intelligenza artifiċjali fejn hemm l-iskart, u mbagħad nistgħu nużaw dawk il-predictions ngħidulhom biex inkunu nistgħu naraw l-iskart fuq mappa u dan jista' jiġi ntużat biex inkunu nistgħu intejbu s-sistema tal-infrastruttura tas-CMD. So daw basikament ikun hawn il-kameras ikunu mal-vetturi, jidentifika daw l-iskart li jkunu hemm fit-toroq, ħalli jkun hemm iktar manutenzjoni u it's more optimized għas-CMD ħalli jmorru jixbruhom ikun hemm iktar post nadif għal Malta. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara innota kif aktar ma jmur it-teknoloġija aktar qed tintuża bilan li tiżdied l-effiċjenza fix-xogħol ta' kuljum u stqar kif l-intelligenza artifiċjali diġà qed tintuża f'makkinarju li għandha diviżjoni u kif dawn is-sistemi huma biss għodot li qegħdin jikkumplementaw il-ħidma tal-ħaddiema tagħha. Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield innota żieda allokata fil-baġit tad-diviżjoni ta' 33 miljun euro li se jkompli jagħmilha possibbli biex jittieħdu ċerti inizjattivi bilan li tkun aktar produttiva u tħalli l-pajjiż aktar nadif. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli saħqet fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni ma' istituzzjonijiet oħrajn bilan li jittellaw inizjattivi li jkomplu jħarsu l-ambjent ta' madwarna.